Il-kap nazzjonalista Adrian Delija fetħila kontra dawk li fleqqel tal-kriżi tal-Partit Nazzjonalista ridu jibdlu l-isem u l-motto tal-partit. Fuq Facebook il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li jirreżista bil-qawwa din il-mossa minn dawk li akkosta kollox ridu jaħtfu l-partit taħtidhom. Għal il-bidla li hemm bżonn m'għandix tkun f'isem il-partit imma fl-atteġġjament ta' uħud li jaħsbu lill-Partit Nazzjonalista tagħhom. Huwa sigritt magħruf li hawnhekk Delija kien qed irreveri għall-istess persuna li jafda sabiex iwettaqlu r-riformi fil-partit. F'Ġunju li għadda wa News vela kif kien Luis Galja nnifsu li flaqgħa tal-eżekuttiv mill-aktar taħraq ipropona biex il-Partit Nazzjonalista jibdel l-isem u l-motto tiegħu. Fil-fatt l-isem propost kien dak ta' Partit Popolari tal-Poplu. Galja tqabbad minn Adrian Delija sabiex iwettaq ir-reformi fih dan il-Partit Nazzjonalista, madankollu żmien kixef kif kien Luis Galja nnifsu li fil-waqt li kien fdat bir-riforma fil-partit wara bibien magħluqa fis-satra tal-lejl ikkun fuffa mad-deputati ribelli sabiex Adrian Delija jitneħħa minn kap tal-partit. Dwar dan fl-aħħar jiem, is-sorsi ta' News ġewwa d-dar ċentrali rrimarkaw l-odju kbir li għandhom lejn Luis Galja, hekk kif bl-atteġġjament tiegħu fl-isfond tal-ġlied intern kbir li qed jaħkem lill-partit tal-pjeta, beżaq flit ta' ħbiberija li ħariġlu l-kap. L-istess sorsi qalulna kif l-istess waqt ma stennew qatt li Delija jiddaħħal il-lupu fl-alqa tiegħu. Fuq il-messaġġ tiegħu fuq il-profil fuq Facebook Delija stqarr ukoll li jekk jerġa' jiġi magħżul kap, l-ewwel deċiżjoni tiegħu tkun li jlaqqa l-eżekuttiv sabiex hemm iressaq mozzjoni biex fl-istatut tidħol klawżola li tgħid li l-isem tal-Partit Nazzjonalista ma jinbidilx jekk mhux b'deċiżjoni ta' aktar minn 75% tal-membri.